Esem. Kopajt Chris. Jude Kawki, 39. 33. Tim niżżomm miegħu. Liverpool FC bla dubju ta' xejn. Red Devils il-Manchester United. Le l-favorit mill-iskwadra attwali. Bobby Firmino. Casemiro. Le l-favorit mit-tim tiegħek ta' kull żmien. Bla dubju ta' xejn. Il-kbir ta' wara Stephen Gerrard. Naqra titrikki di għax minn dejjem kont nirrifletti fuq għad id-domanda ma ħammur Ryan Giggs. Le l-favorit skwadra attwali tat-tim avversarju tiegħek. Marcus Rashford. Alisson. Kantalna l-kol favorit tiegħek favur it-tim niżżomm miegħu int. Walk on, with hope in your heart, and you'll never walk alone. Late in May 1999, Ole scored a goal in extra time. What a feeling, what a night, what a night. Kantalna l-kol favorit tiegħek kontra l-avversarju tiegħek. Importanti li nżommu klin, ma nibx xandin. Khud ta' Kamen United. Khud ta' Kamen United. Have you ever won the treble? Have you talk? Have you ever won the treble? Have you talk? Have you ever won the treble like Phil and Gary Neville? Have you ever won the treble? Have you talk? Martat il-coach tiegħek ma dak avversarju? Le, terbaħna kollox taħtu. Yeah, definitely. Le, qabel forsi, ma bħalissa żgulli le. Tbiddel is-sidin tiegħek ma dawk avversarju? Tal-avversarju jonfqu. Ġifieri kieku kienu ma mill-bidu ma kontx ħangerger, imma ma stax ingerger kontra s-sidin tiegħi le. Jiena nemmen li biex tbiddel l-aħjar, ġifieri bħalissa jekk għandna nbidlu għall-aħjar u definitely mhux għall-ar. Il-risposta hija le. L-aktar Liverpool Manchester United li tibqa' tiftakar. Meta kontrajthom home, kombinazzjoni l-ewwel logħba li tlajtna home u erbaħna kontra l-United biskor ta' Sturridge fit-2013 ġewwa Anfield. Il-memorja tiegħi minnaħa l-oħra kienet logħba li konna skurjajna fl-aħħar, konna rbaħna wieħed xejn, dik kien is-sena li dik il-logħba fetħetilna l-orizzonti għalik, konna rbaħna wieħed xejn gol ta' John O'Shea fl-aħħar minuti tal-partita. Kienet fl-2007 dak l-istaġun. Aktar Liverpool Manchester United li tinsa ejjem Anfield. Naħseb dik il-logħba li għadu kemm isemmi ġud. U kienu skujjaw fl-aħħar. Dik tal-logħba li qed naħseb ninsa ġo Anfield dal-aħħar hija tas-sena l-oħra dik il-damdi makera taħt l-Alf Ragnick, ġifieri naħseb kienet logħba wis kera minn perspettiva ta' supporter tal-United. Tretford End jew The Kop? Għaliex? The Kop. L-aqwa support tal-Ingilterra. Tretford End. Għaliex aħna l-aqwa supporters tal-Ingilterra. Favur jew kontra? All right. Financial fair play. Favur. Favur ukoll. Il-VAR. Jekk taħdem sew favur. Favur. Il-replaced fl-FA Cup. Kontra. Favur minħabba t-timijiet iż-żgħar. Differenza tal-gols li bija jistajġ Champions League. Favur. Favur. Ġud, ġieli żgħar Anfield. Bħala tur, mhux rajt logħba. Nis, ġieli żgħar Old Trafford. Ma rridx li jaqbad niddenni le. Ikollok tneħħi l-era avversarju u tpoġġih fit-tim tiegħek lil min titfa' u għaliex. Marcus Rashford perikolus minn dejjem kont ngħidha. Għalis, ifimni, ma gowler ma nitfax kontent degħi, ġifieri ma jkun naħseb kolli nitfa' goalkeeper Alisson joġobni ħafna bħala gowler. U li kieku kellek tagħti plejer minn tiegħek lill-avversarju. Inti jom il-Lox Chamberlain. Phil Jones. Reġju u difett tal-videos tal-kollega. Jina ma nistax nsemmi difett, għax dejjem smajtu dejjem ħadd pjaċir. Id-difett li jżomm mal-United. Reġju? Joġobni l-mod kif jikkommenta, vera ġifieri huwa jżomm neutrali u jgħid dak li hu. Jien nista' ngħid l-istess fuq sieħbi Chris, ġifieri normalment jiena clashja naqra supporters tal-Liverpool u hekk għax l-istess kif ikun hemm tal-United ukoll, ġifieri jitkellmu ċertu passjoni, meta tħalli l-emozzjonijiet jiġru bik u ma tikkummentax kif suppost,
li tgħid l-affarijiet kif huma. Naħseb li Fikris nara ħafna li jitkellem ukoll mod oġġettiv u ovvjament kollha l-emozzjonijiet, imma naħseb jitkellem kif suppost jitkellem. U jien ukoll nieħu pjaċir ninsegwi l-videos tiegħu. Għandkom messaġġ għal kulxin il-perspettiva tal-Ironħat? Ħalluna nerfu ġud. Għandna bżonn nitilgħu dik il-klassifika forsi nidħlu Champions League. Nifhimni kien hemm mumenti naraw ġifieri ġara kważi bil-kontra, ridna nipprovaw neħtlu aħna u ma tħallniex ġifieri bil-logħob. Jiena ovvjament tkun idea misbaħ li jkun hemm il-United u Liverpool fil-Champions League, però ovvjament tkun wara li għaddejna minnu l-aħħar staġuni jekk inkunu aħna wkoll li nagħtu naqra dent oħra fil-hopes tal-Liverpool li jieħdlu fiċ-Champions League. Għax ovvjament huma rivali li jistgħu jkunu tat-tret tal-United is-sena d-dieħla għalhekk nitkellem hekk ukoll. Tal-messaġġ għas-segwaċi tal-Kamra Sportiva li jżommu mat-tim tiegħek. Għandna staġuni bes ma naqtawx qalbna nisperaw li d-ġimgħa tibqa' kontra United. Ejja minn hemm ħbieb. L-aqwa tagħna għadu ġej, ġifieri da il-Carabao Cup li għadna kif erbaħna hija ġast il-bidu, il-kbir tagħna għadu ġej u nibqgħu pożittivi ħalli niċċelebraw kollha flimkien.